Aħna l-Ewropa huwa s-suġġett magħżul minn Alternattiva Demokratika lejla għalhekk nistieden lill-Perit Karmel Kakopardo biex jiftaħ dan id-dibattitu. Fid-dibattitu dwar il-politika Ewropea spiss nisimgħu min jgħidilna għax l-Ewropa ddeċidiet, għax Brussel iddeċida. L-Ewropa mhijiex Brussel. L-Ewropa hija aħna li llum il-ġurnata kemmilna li issa ħibna fl-Unjoni Ewropea għandna sehem fit-teħid tad-deċiżjonijiet. Bħala pajjiż qegħdin madwar il-mejda, qegħdin madwar il-mejda fil-Parlament Ewropew, qegħdin madwar il-mejda fil-Kunsill tal-Ministri, qegħdin madwar il-mejda fil-Kummissjoni Ewropea, qegħdin madwar il-mejda fl-istituzzjonijiet kollha Ewropej. Aħna llum il-ġurnata nipparteċipaw u nistgħu ninfluwenzaw id-deċiżjonijiet li jittieħdu mill-mument li dawn qegħdin jiġu infaslin. Fid-diskussjoni li għandna għaddejja f'din il-kampanja, spiss nisimgħu l-argument li maħniex nitkellmu biżejjed fuq issues Ewropej, iżda li l-kampanja hija ffukata iżjed fuq issues lokali. Però naħseb dan mhuwiex għal kollox minnu. Għax anki l-affarijiet li mad-daqqatajn jidhru li huma ta' natura lokali huma wkoll rifless ta' ħidma wkoll intensiva li saret u qed issir fuq livell Ewropew. Jekk wieħed pereżempju jitkellem dwar il-fatt li llum il-ġurnata l-ilma ta' dranaġġ li nitfgħu l-baħar huwa hemm soffi, dan huwa wkoll riżultat mhux biss ta' direttiva tal-Unjoni Ewropea li tobbligana li nagħmlu dan, iżda wkoll ta' għajnuna li tagħti l-Unjoni Ewropea biex tgħinna nilħqu it-targets tagħha, targets ambjentali f'dan il-każ, u li llum il-ġurnata għall-ewwel darba f'ħafna snin l-ibħra ta' madwar Malta huma l-iktar indaf li qatt kienu fis-snin kbar. Dan ta' benefiċċju kbir għat-turizmu tagħna u wkoll ta' benefiċċju għalina għax aħna 60% tal-ilma li nixorbu noħduh mill-baħar. Allura għandna l-obbligu, anzi għandna jkunla l-foresight biżejjed li ma ndardrux lajn li nixorbu minna u dan huwa preċiżament il-każ. Inkunu qegħdin nitkellmu wkoll dwar l-Unjoni Ewropea meta nitkellmu fuq il-ħarsien tan-nies mir-riski ta' mir-riski industrijali bħal pereżempju mir-riskju tal-tanker tal-gass li l-Enem Malta u l-Gvern iridu jagħmlu ġewwa l-bajja ta' Marsa Xlokk. Għax huwa l-Unjoni Ewropea li faslet direttiva msejħa direttiva ta' Seveso li tobbliga dwar il-mod kif wieħed għandu jagħti każ tar-riski fuq in-nies u anki tal-biżgħat tan-nies. Ħaġa li l-Gvern u l-Enem Malta mhijiex tagħmel biżejjed. Għaliex il-MEPA meta ħadet id-deċiżjonijiet, fl-opinjoni tagħna qiegħda tikser id-direttiva ta' Seveso billi mhijiex tagħti każ tal-biżgħat tan-nies. Kul qegħdin nitkellmu wkoll dwar l-Unjoni Ewropea meta nitkellmu fuq l-istrateġija tal-iskart ta' Malta li dal-aħħar ġiet imnedija verżjoni ġdida tagħha u tobbliga li sal-2050 Malta tkun qiegħda ma tiġġeneraxx iżjed skart li jmur fil-miżbliet u li allura nagħmlu użu mill-iskart konu tagħna. Dan mhuwiex biss għal benefiċċju tagħna tal-pajjiż, huwa wkoll obbligu Ewropew li l-Unjoni Ewropea wkoll qenitna u għadna qiegħda tgħinna biex nilħqu dan it-target. L-Unjoni Ewropea fil-passat anqlet dibattitu imqanqal ħafna bejnietna, però huwa ta' sodisfazzjon li llum il-ġurnata jidher li dak id-dibattitu imqanqal u xi kultant anke negattiv donnu naqas u li hawnmin illum il-ġurnata qegħdin inħarsu wkoll lejn l-Ewropa li hija l-futur tagħna. Dan huwa ta' sodisfazzjon. U wieħed jista' jgħid li forsi din hija l-ikbar bidla li ġabet is-sħubija tagħna fl-Unjoni Ewropea, li bidlet ukoll l-attitudnijiet politiċi ta' min kien negattiv fil-konfront tal-Unjoni Ewropea u llum il-ġurnata qiegħed jirrealizza wkoll kif rajna anki fuq qiegħed mid-dibattiti fuq it-television il-bieraħ fuq Time Stock fejn in hindsight anki esponenti tal-Gvern Laburista tal-lum qegħdin jirrealizzaw li wara kollox anki fl-Unjoni Ewropea hemm diversi affarijiet pożittivi. Inħarsu huma lejn l-Unjoni Ewropea għandna l-obbligu li nħarsu b'lenti kritika. Għaliex mhux kull ma tagħmel jew tista' tagħmel l-Unjoni Ewropea huwa tajjeb u mhux kull ma tagħmel l-Unjoni Ewropea għandna naċċettawh. Għandna nħarsu lejn l-Unjoni Ewropea b'lenti kritika. U fil-programm elettorali tagħna bħala Alternattiva Demokratika ninsistu l-ewwel u qabel kollox fuq il-ħtieġa li l-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea ikunu dejjem iktar demokratizzati, ikunu dejjem iżjed iwieġbu
ikunu iżjed accountable, ikunu dejjem iżjed trasparenti. Rajna matul dawn l-aħħar ġimgħatejn, l-Ombudsman tal-Unjoni Ewropea jordna lill-Kummissjoni Ewropea biex tirrilaxxja dokumenti dwar il-każ John Dalli, illi kienu qegħdin jiġu miżmumin mill-Kummissjoni u li hemm l-obbligu biex l-opinjoni pubblika tkun taf eżattament x'inhu jiġri u x'ġara u x'pożizzjoni kellha l-Unjoni Ewropea fil-konfront tal-lobby tat-tabak fuq livell Ewropew. U importanti li dawn id-dokumenti joħorġu kollha. L-istituzzjonijiet kollha tal-Unjoni Ewropea hemm bżonn allura li jagħtu kont ta' għamilhom u l-iżjed li jridu jagħtu kont huwa lejn l-iktar istituzzjoni li hija demokratika fl-Unjoni Ewropea, il-Parlament Ewropew. Għax irridu nżommu quddiem għajnejna li l-elezzjonijiet li qegħdin nikkampanjaw għalihom ser iwasslu għal elezzjoni ta' sitt membri parlamentari Ewropej fi Sejm Malta li ser ikun jiffurmaw parti mill-uniku istituzzjoni fl-Unjoni Ewropea li hija eletta b'mod demokratiku.